Wasal fl-aħħar fażi x-xogħol tar-restawr fuq il-kunvent ta' Santu Wislin fil-Belt Valletta. Il-proġett li qed jitmexxa mill-Fondazzjoni Soċjo-Kulturali Ambjentali Awgustina qed isir b'investiment ta' 2.300.000 euro u li minnhom 1.500.000 euro ġejjin minn fondi Ewropej mill-Fond tal-Iżvilupp Reġjonali. Ix-xogħlijiet li saru jinkludu r-restawru u l-konservazzjoni tal-erba' faċċati tal-kunvent, it-tħaffir arkeoloġiku ta' parti mill-bitħa u l-installazzjoni tal-lift li se jkun aċċessibbli għal kulħadd. Permezz ta' dawn il-fondi ġiet irriġenerata binja estensiva li kienet ilha biex tiġi rrestawrata b'mod sinifikanti minn wara t-tieni gwerra dinjija, wara li l-partijiet sostanzjali minnha kienu ġarfu. Il-kappellan tal-parroċċa ta' Santu Wislin, Fader Alexander Kawki, għalli dan huwa proġett li sidde benefika minnu mhux biss il-komunità kollha Beltija imma wkoll il-Belt Valletta nfisha. Il-provinċjal Fader Leslie Gatt spjega li f'dawn l-aħħar snin ħadem sabiex jiġi mħares il-patrimonju li ġie mgħoddi lilhom tul is-snin minn dawk kollha li jgħixu qabilhom. Kien stabu anki partijiet mill-Knisja qadima, mill-Knisja oriġinali li tmur lura l-ewwel Knisja li kienet inbiniet fuq dan is-sit meta nbiniet il-Belt u allura dak jagħmilu anke sit arkeoloġiku. Is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet qalli bis-saħħa tal-Fondi Ewropej il-Gvern qiegħed ikompli jikkonserva l-wirt kulturali ta' pajjiżna permezz tar-restawr ta' dawn is-siti storiċi. L-investiment illi qiegħed isir hawnhekk f'bosta knejja soħra f'bosta kunventi oħra huwa proprju mmirat għal diversi għannijiet. L-ewwel nett biex aħna nippreservaw il dik li hija l-kultura u t-tradizzjoni tagħna u nsibu t-teżori li għandna f'pajjiżna u fuq kollox għaliex qed noħolqu niċeġ ġodda ta' turizmu illi qegħdin jiġbdu nies differenti.